Ġesu Kristu, raġel mill-inħawi tal-Palestina, madwar 2000 sena ilu. Din Marija, Ġesu. Marija vera mara tajba ħafna u anke ġejja minn familja tajba ħafna u reliġjużi immens li l-bina minn dejjem ħabbitu. Anzi iktar għax meta dar l-Anġlu hi vera nħasdet. Meta qaltilna li kien xokk, imma mill-ewwel aċċettatu mingħajr problemi ta' xejn bidejja miftuħin u aċċettat is-sitwazzjoni għalkemm kienet għadha żgħira. Marija kienet għadha żgħira. Dik kienet arusa l Giuseppi. U ġie l-Anġlu u qalilha li se jkollha tarbija. Tinħasdet kif seta' jkollha tarbija għaż biss kienet miżżewġa l Giuseppi. Marija se jkollha tarbija u mhix miż-żewġa. Aktar minn 2000 sena ilu. L-arusija kienet issir billi r-raġel jiftehim mal-ġenituri tat-tfajla. L-arajis laqqas biss kienu jgħaddu ħin flimkien, jiena u Marija laqqas biss għattajna ħin flimkien. U mbagħad tiġi tgħidli li jitqila. Tista' timmaġina kif ħassejtni. Kieku xerrit il-kelma kienu jħaġġruha. Kellhom kull dritta x'hekk kienet tgħid il-liġi, imma jien ma rridx lil Marija joqtluha. Laqqas kieku vera marret ma' xi ħadd tieħu taqqala, kont nippreferi nibgħatha bil-kwiet milli ħaġġruha u joqtluha. Imbagħad li Anġlu u qal li ma nibżax noħodha b'marti lil Marija. L-imperatur ordna li jsir ċensiment. Kulħadd trid imur jinkiteb fejn twieled. Giuseppi kellu jaqsam minn Nazaret sa Betlem u Marija kienet qila. Triq kienet vera twila. Ejjejti ma tgħix Marija. Trid tiftakar li triq kienet vera mħarbta kollha tluħ u nżul u wara kollox Marija kellha 9 xhur tqala. Anki llum, fl-aħħar 3 xhur ta' tqala, mara jekk jista' jkun ma titħallix is-sefer u dan minkejja li s-safar huwa tant komdu. Għaldaqstant vjaġġ ta' tant bagħtija żgur mhux forsi seta' jikkawża komplikazzjonijiet bħal pereżempju ħlas qabel iż-żmien, anki problemi bħal li jitfaċċa l-kurdun u li allura jikkawża fetal distress fejn allura mingħajr l-opportunità ta' ċesarja kienu kemm riskju kbir sew għall-ħajja tal-om kif ukoll għall-ħajja tat-tarbija. Ġesu jitwieled f'Betlem, fi-stalla tal-annimali. Imkien ma sibna aħna. Il-lukandi kienu kollha mimlijin u Betlem kienet mimlija nies li ġew bħali ħabba ċensiment. L-ewwel sodda ta' Ġesu kienet maxtura bit-tiben minn fejn jiklu l-annimali. Xejn ma kont kuntent li weldet hemm, kieku kienet id-dar ma kien ikun joqosha xejn. Imma mbagħad kien tara wiċċ it-tarbija dik il-ħlewwa tinsa kollox. Dak li sbaħ jum ta' ħajti jien. Saru jafu bih xi rajja tal-post u ġew iżuruh. U anke slatem mill-bogħod ivvjaġġaw biex jaraw lil Ġesu tarbija. Kif kien jagħmel kulħadd 40 jum wara twelid ħadnieh it-tempju biex nippreżentaw. U hemmhekk kien hemm raġel xieħ jismu Xmun. Xmun kien raġel ġust u kien ilu ħafna biex jara l-Messija. Dakinhar għamel profezija. Wiċċu xel kif raw Ġesu, għalilna daqa tiġi pilwaqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Imbagħad ħares lejn Marija u qalilha u inti sejfa tinfidlek ruħek.
Għas fim xi jgħid biha. Sejf jinfidlek ruħek. Il-profezija ta' Xmun, id-bassir ta' dbatija li kella taddi minna Marija. Meta kien għadu żgħar Ġesu ma kienx imqareb, bħassu mill-oħra kien imur jitgħallem għand ir-Rabbi, jikteb u jaqra biex meta jikber ftit ieħor ikun jista' jaqra t-Tora fis-sinagoga. Ikolli nammetti li darba nkwetana sew. Konna tlajna Ġerusalem niċċelebraw il-festa tal-Għid, din kienet tkun festa ta' ġimgħa sħiħa fejn konna niċċelebraw il-festa ta' meta Mosè ħareġ il-poplu ludi mill-Eġittu. Konna tlajna jien, Marija u. Bej kien hemm ħafna nies, bej ħsibni ħiet ma' sħabna, nammetti, tlifnieh, u tatna rasna hux, fittixnieh kullimkien, lemlaw kullimkien. Aqqas taqta' fejn sibnieh. Jiddiskuti f'nofs it-tempju daqs l-aqwa Rabbi. U rejnieħ li mħadniex gostu. Ommu id-bitu, kienu jilhom 3 ijiem ifittxuh. U tafx Alla hu, għalfejn qegħdin tfittxuni, ma tafux li posti huwa f'dar missieri. Marija, Om Ġesu, ratu jitwielet u ratu wkoll jagħmel l-ewwel miraklu. Ġokana, waqt tieġ. Waqt it-tieġ daqqa waħda l-arajjes u kulħadd spiċċalhom l-inbit u dan kien ħajt ħrassulhom it-tieġ imsieken l-arajjes u f'daqqa waħda Marija fil-pront maret fuq Ġesu biex tgħinhom u l-qaddejja Ġesu ħallihom bħalqa miftuħ qallhom biex jimlew ġarar bl-ilma. F'daqqa waħda malli bdew iservu minn ilma sar imbit u mbitfin. Meta kiber, Ġesu għex ħafna żmien bot mid-dar ta' ommu. Iżda fi żmien id-batija, Marija kienet qrib. Ftit biss qabel ma miet, Ġesu kellem lill-ommu u lil dak magħruf bħala id-dixxiplu l-maħbub. Mara, hawn ibnek. U lid-dixxiplu qallu Hawnhi ommok. Marija, l-om li batit, imma baqgħet tħobb sal-aħħar.